qegħdin tisimgħuha. Jien qed nisma' xejn li fskit. U l-ħemda. Dil-ħemda di minn fejn ġejja? Dil-ħemda kollha għaliexa? Għaliex di l-ħajja, Di l-ħajja li supposta tnejxu. Filli nejru, filli nħobbu l-xurxin għaliex. Għaliex dalu ġieħ kollu biex fl-ħar mill-ħar xorta semmutu le? Għalfej. Din hija logħba. Logħba li ħadd minna ma jafx x'inhu l-premju. Di l-logħba? Eżatt. Di l-logħba? U nilagħbu. U nilagħbu u nintilfu fit-tfixkil u ninħabbu u nerġgħu nilagħbu. Daku. Allura, xaħat minnkom jafu kif spiċċajna hawnhekk? Ma nafx. Ma kif mintkomx qegħdin tisimgħu għajt? Il-mużika. Isma' jien qed nisma' xejta. U daw l-iktar? Hija allura. Qed tara xi bozza x'imkien? U issa mhux hawn qegħdin. Ma x'inhu dal-post eżattament? Nafx. Isu l-baħ kważi. Qed ifakkarni f'ġuf ommi. Mela kien hemm id-dawl f'ġuf ommok. Ent fej taf x'kien hemm f'ġuf ommi, Guys! Isimgħu. Xiex. Ta' x'kien? Il-bib! Maħniex post żgura ġew. Xaħat żgura ġew. Guys, ifqu! Issa tnismaħħa. Hija taf li anka jien qed nismaħħa. Hija. Immorru l-barra minn hawn. X'jaf. Jiena m'iniex beħsibni. X'qod ħanisimgħu jasra. Le. Aħjar niqpawaw ġew ta' u aħjar niqpawaw. Hawnhekk hawn id-dawl. Xejn jekk tiġi xi ħaġa għalina nkunu nistgħu narawha, le? Mhux hekk u iter għalina imma. Ma x'għandu x'jaqsam daqshekk. Sek, jien sejra l-barra minn hawn. Fejn titmur? M'iniex beħsibni. Wejja. Wara kollox. Għaliex? Biex noqogħdu nistennew li tispiċċa l-logħba? Jew forsi fl-aħħar forsi nirbħu. Le, jien sejra l-barra. Isma' minni Ismani, hawnhekk. ma tafx hemm isfel. Għaliex? Intkom tafu? Warbu minn qoddimi. Ħallun!